17 ta' Mejju San Pascal Bejlin, reliġjuż, għex bejn l-1540 u l-1592. Twieled Torri Hermosa fir-Renju ta' Aragona fil-festa ta' Pentekoste li kienu jsejħula il-Paskwa tal-Ispiritu Santu minn fejn ħa l-isem ta' Paskwal. Il-ġenituri tiegħu kienu bdiewa u ma setgħux iħallsu skejjel, iżda billu kienu nies tajba ferm setgħu jagħtu xi ħaġa wisq aktar prezzjuża u rari, edukazzjoni nisranija ta' bilħaq. Sa minn xkunitu wera sinjali ta' dik id-devozzjoni hekk singulari lejn l-Ewkaristija li hi il-karatteristika tiegħu u li għaliha ġie maħtur minn il-Jun 13 bħala il-patrun tal-kongressi u tal-għaqdiet Ewkaristiċi. Minn 7 snin sakemm kellu 24 sena għadda ħajja ta' raj. Kien jieħu miegħu xi ktieb biex jitgħallem jaqra bl-għajnuna tal-oħrajn u meta tgħallem kien dejjem iġorr miegħu xi ktieb tal-ħajja tal-qaddisin jew tal-meditazzjoni fuq il-ħajja u l-passjoni ta' Ġesu. Għamel tant progress fil-perfezzjoni li kien ta' eżempju għal sħabu li kienu jistaġbu mhux ftit bil-kliem u l-pariri tiegħu. Ta' 24 sena ħass is-sejħa ta' ħajja aktar miġbura ma' Alla u biex jaraf sewwa din is-sejħa żied u rdoppja it-talb, is-sawm u l-penitenzi. Semmewlu bosta kunventi qegħdin tajbin iżda hu weġibhom jiena twilet fqir u fqir irrid ngħix u mmut. Mar fir-Renju ta' Valencia u daħal mal-Franġiskani Riformati ta' Alcantara fl-1564. Riduh jistudja għal saċerdot iżda għażel li jibqa' għajk. Pascal kien dejjem ifittex bil-moħħbi kemm jista' jkun xi mortifikazzjoni żejda għad li l-ħajja kienet ġa qibsa. Mal-fqar wera dejjem imħabba u ġentilezza, aktar mill-uffiċċju tiegħu kien baxx, umli u fatikus aktar kien għal qalbu. Skont l-ispirtu tar-regola kien ta' sigwiet ibiddel il-kunvent biex ma jibqgħux miġbudin ma' wieħed. F'dan u qatt ma wera li la pjaċir u lanqas dispjaċir billi kollha kienu xorta waħda għalih il-post fejn Alla rridu jaqdih. Meta ġie mibgħut f'kunvent Pariġi, bosta mill-bliet ta' Franza kienu fidejn Logonotti Kalvinisti u kien hemm taqbit bejn il-Kattoliċi u l-Protestanti. Bla biża' għal ħajtu, il-Qaddies aċċetta b'ubidjenza. Bosta drabi ġie milquh bl-ajjat u l-ġebel. Darba kellu jiddefendi fil-beraħ id-domma tal-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija kontra Ministru Kalvinist u ġarraq ferita fuq spaltu u bija baqa' matub għal ħajtu. Fl-aħħar snin ta' ħajtu kien jgħaddi l-biċċa l-kbira tal-lejl arkubtejh quddiem l-artal. Nies ta' kull kundizzjoni ta' ħajja kienu jfittxu l-pariri tiegħu u kien meqjum minn nies eminenti. Miet Villa Reale nhar lejt il-50 ħdejn Valencia fil-15 ta' Mejju tas-sena 1592 fl-età ta' 52 sena. Ġismu dam espost fil-Knisja għal 3 ijiem minħabba l-folol kbar li rridu jarawh u l-ġubijiet li bihom Alla rid jixed il-qudusija tal-qaddej tiegħu. San Pascal ġie ibbeatifikat minn Papa Pawlu V fl-1618. Il-Papa Alessandru VIII ikkanonizzah fl-1690 u l-Papa il-Jun 13 ħattru patrun tal-għaqdiet Konfraterniti u Kongressi Ewkaristiċi fl-1897. Huwa wkoll protettur speċjali tar-rajja u meqjum speċjalment fartu fl-Italja t'isfel, fl-Amerika ċentrali u f'tisfel, u rrappreżentat arkubtejh quddiem il-viżjoni tal-Ostja Mqazza.
Dan il-qaddis l-aktar li baqa' msemmi u magħruf huwa minħabba d-devozzjoni singolari li kellu lejn l-Ewkaristija. Imqar meta kien għadu jirannaġġ minn ġoleli stess kien ħares mill-bogħod lejn il-kampnar tal-Knisja tar-Raħal u jitkellem ma' Ġesu sagramentat. Ma kienx jaf ħafna skola imma kellu l-erf tas-sema, ix-xjenza infuża u kien infittex għal pariri imqar mill-orrif. Talb quddiem Ġesu sagramentat kien jokkupa ħafna mill-enerġija ta' dan il-qaddis. Ħafna mill-littri tiegħu kitibhom biex jippromuovi devozzjoni lejn l-Ewkaristija. San Baskal kien jaqsam ħsibijietu dwar dan. Sija fit-talb quddiem il-mulej tagħna fl-Ewkaristija tista' tallimna ħafna lilna wkoll. Xi Kattoliċi qaddisa u impenjati tal-lum isibu li x-xogħol tagħhom jagħmluh aħjar meta fil-ġurnata tagħhom isibu dawk il-momenti biex iqattawhom fit-talb u l-meditazzjoni ħdejn Ġesu. Fil-Gżejjer tagħna għandna l-barka u l-grazzja li lil Ġesu Ewkaristija insibuh ma' kull 4 passi, knisja l-hemm u kappella l-hawn. U xi ngħidu għal ħafna kappellel tal-adorazzjoni li dawn l-aħħar 20 sena infetħu tista' tgħid kważi f'kull parroċċa b'ħinijiet twal ta' ftuħ biex jakkomodaw il-ħin għal kulħadd. Imma kemm il-darba tmur fihom u ma ssib lil ħadd ħlif lil Ġesu waħdu jistenna kwiet u dispjaċut. Possibbli mill-24 siegħa li l-mulej silifna f'ġurnata ma nagħmlux imqar 5 minuti biex immorru f'riġlejh. Xtaqt naqsam magħkom xi ħsibijiet dwar Ġesu Ewkaristija tal-fundatur tal-Fera Ewkaristika tal-Marza, is-Superjur George Grima. Kemm hu ħelu Ġesu jinsab f'dik l-ostja ċkejkna. Nixtieq nipperswadikom li temnu li jinsab f'kull ostja Ġesu. Hemm bżonn nemmnu bis-serjetà, hija grazzja għalina midinbin li nistgħu nirċievu l-Ġesu. Ersqu rċievu l-Ġesu Ewkaristija, mhux bid-dnub il-mejjed, imbagħad tgħidu inqerru wara, għax dieħla sewwa Malta din ħażin. Iskuti, ħobbu u fittxu l-Ġesu Ewkaristija. Kienet x'kienet il-ħajja tagħkom, għaddejtu minn xi għaddejtu, ejjew u adurawh. Iskuti, fittxuh anki toqogħdu bil-qiegħda qudiemu, tibża xejn ma jimpurtax. Tħallux id-demonju jfixkilkom fuq affarijiet oħra. Jistgħu jkunu tajbin ukoll, imma fejn toqgħod l-adorazzjoni u Ġesu Ewkaristija tħallu xejn, għax propju d-dinja bħalissa trid twarrab dan il-misteru kbir kif qed jippruvaw iwarbu lil Madonna. Ġesu qiegħed wara separju, mhux daqshekk il-bogħod minna, qiegħed wara dik il-bieba tat-tabernaklu, eżatt kif jinsab fil-ġenna fi żbuħija tiegħu. Ejdulu lil Ġesu meta tkunu quddiemu fil-mart fid-dwejjaq tagħkom. Jekk trid inti taf x'inhu tajjeb għalina, tista' tfejjaqni minn dat-tentazzjonijiet, minn dan l-inkwiet li għandi madwari. Tista' jekk trid, imma inti taf fidejk. Ħabib, jgħidlek Ġesu, l-istedina tiegħi għalik tibqa' dejjem miftuħa, jien dejjem nibqa' hemm. Nistennik, tinsinix. Talba. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu isqini, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek ilqani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen.